Tuna l-opera jsalvilkom jagħtikom merħba l-episodju 200 mis-sensiela Mix Zone. Qabel xejn, permettu li niskuża ruħi jekk dan il-programm ma stajtx noħorġu l-bieraħ minħabba ċirkostanzi li marru lil mill-kontroll tagħna. Biss ukoll kif qegħdin taraw ilħaqna objettiv importanti il-200 programm ta' dina is-sensiela, sensiela popolari ħafna wkoll magħkom is-segwaċi tagħna. Il-riżultati ikomplu joħorġu frott tal-ħidma s-sagrifiċċji li t-tim kollu jagħmel biex dejjem nkomplu nżommu il-livell tal-programmi li joħorġu fuq il-kamra sportiva fuq qudiemu ta' dan nirringrazzja sew lill-kumplament tat-tim kif ukoll l-sponsors tagħna u lilkom is-segwaċi illi issegwuna tista' tgħid ta' kuljum. Mela, mill-ewwel immorru biex naraw naqra x'ġara nhar il-ħadd fil-Grand Prix tal-Emilia Romagna. Il-podju Max Verstappen jirbaħ fuq Lando Norris u Charles Leclerc bil-postijiet l-oħra ta' żona punti jittieħdu minn Oscar Piastri, Carlos Sainz, Sir Lewis Hamilton, George Russell, Sergio Perez, Lance Stroll u Yuki Tsunoda. L-aktar dawra veloċi ta' din it-telliqa għamilha George Russell ħin ta' minuta 18.589 fl-54. Kif qegħdin taraw illum lebes ukoll il-flok tal-leġġendarju Ayrton Senna li wkoll prattikament matul din it-tiġrija saru ħafna inizjattivi jagħdu nur l-aqwa sewwieq il-qatrat il-Formula wieħed. U nistgħu ngħidu wkoll li Verstappen laħaq ir-rekord ta' 8 pole positions li appuntu għamel Senna lura lejn is-snin design. Is-sibt biss il-ħadd naħseb illi l-Max irid iqissuhu xorta tajba illi rnexxielu jirbaħ din it-tellieqa għaliex fil-fema f'qira umni tiegħi kull ma kien jonqosna leb waħda massimu tnejn biex nerġgħu naqslu lil kulħadd u nirbħu tellieqa oħra. Il-tema ta' dal-video kien fil-fatt sinjal pożittivi minn Imola. Iva nista' insaħħaħ ukoll dal-argument li bit-tellieqa ta' Imola ħadna sinjali pożittivi li l-McLaren qiegħda hemm u li bil-mod il-mod resqilej dik il-fażi fejn kapaċi niġġieldu għal-rebħ ta' tmiela tista' tgħid kull imkien. Norris għamel wirja tajba l-kem fit-tieni parti tat-tellieqa kien hemm isu ir-riskju li jilħqu Charles Leclerc, biss meta mbagħad il-batterija ta' Verstappen issa bdiet tbatti Norris ħadd ċans ukoll u żball fil-kantuniera fin-nef swilna ir-rebħa din id-darba. Riżultat pożittivi ieħor għamlu Oscar Piastri li spiċċa ir-raba' għat-tim immexxi minn Zac Brown u Andrea Stella, l-aġġornamenti wkoll jidher li jagħmlu l-frott tagħhom, però fil-fema tiegħi naħseb jekk hemm tim li għandu joħroġ delus mill-wirja ta' Imola u appuntu l-Ferrari li kellhom ħafna jgħat rigward l-aġġornamenti u Leclerc spiċċa 7 sekondi l-bot mit-tieni u
Carlos Sainz addirittura 22 sekonda, so much for those so-called upgrades li kellhom iġibu l-Ferrari ġewwa Imola. Bħas-soltu ħafna ftaħir ma jagħmel eh, tajjeb lil ħadd. Il-Mercedes mbagħad li sort of kienu in a no man's land konsolazzjoni forsi marka l-fatt li George Russell ġob l-aħjar ħin tat-tellieqa. Sergio Perez li fil-fema tiegħi jiddiżappunta bil-kbir dan it-tmiem il-ġimgħa. Dan mhux ir-riżultati illi Perez għandu bżonn jekk irid iżomm postu mat-tim ta' Red Bull lilin mill-istaġun li ġej. Jiġifieri, telqa tajba l-Stroll li spiċċat disa fuq l-Aston Martin, l-Aston Martin l-oħra tal-Alonso kellha diżastru tista' tgħid u Yuki Tsunoda kompla jikkonferma il-fatt illi il-V-Car bissa tista' tgħid huma s-sitt forza ta' dan il-kampjonat ma nazzardax ngħid il-ħames forza minħabba l-fatt illi wkoll hemm il-fattura Alonso fil-kamp ta' l-Aston Martin. Ħarsa ħafifa wkoll lejn il-klassifika tas-sewwieqa fit-tmiem il-Grand Prix ta' l-Emilia Romagna tara wkoll bidla żgħira hekk kif Charles Leclerc jitla fit-tieni post 113 għal 107 ta' Sergio Perez. Sir Lewis Hamilton jaqbes it-tminja, Lando issa jazzot fil-raba postu personalment ukoll jiena nemmen illi anki it-tielet huwa within reach. Mill-bqija m'hemm xi bidliet partikolari fil-klassifika. Il-klassifika tal-kostrutturi min-naħa l-oħra m'għandna ebda bdil il-Vika tkompli tissaħħaħ is-sitt pożizzjoni tagħha 20 għal 7 u mill-bqija ma tantx tista' tgħid illi għandna iżjed xi nżidu fuq dak ir-rigward. It-telqa li jmiss hija t-tellieqa ta' Monte Carlo, fil-fema tiegħi l-aktar tellieqa favorita tiegħi l-iktar tellieqa li nkun qed nistenna minn sena l-oħra. Possibilità ta' xita is-sibt li hija l-iktar ħin u ġurnata importanti f'dan il-weekend minħabba l-fatt li f'Monaco diffiċli taqbes. Ma rridx nidher arroganti, imma jekk forsi għandi messaġġ ngħaddi lis-supporters tal-McLaren għal Monaco huwa inqawwu qalbna. Jiena nemmen illi f'Monaco kapaċi nisfidaw. Ovvjament importanti illi Lando u Oscar jagħmlu xogħolhom is-sibt u jikkwalifikaw kemm jista' jkun fuq quddiem, ovvjament strateġija, traffiku u fortuna ħajjejnu wkoll apparti t-temp mill-bqija issa l-pressjoni naħseb li qiegħda fuq il-Ferrari u partikolarment fuq Leclerc illi fit-trakka ta' pajjiżu iġib riżultat deċenti u ħanejdu hekk jikkawnterjaw għal forma pożittiva illi t-tim tal-McLaren għaddej minnha. Jiena ma tantx għandi nżid iżjed l-appuntament tiegħi magħkom huwa għal iżjed tard illejla għal recording tal-logħba Inter Lazio. Il-programm miksum li kellu jkun skedat għal-lejla fit-8 ħajħroġ fit-9 minħabel dal-programm. Ħireċ istaħli għal min ikollna naqgħet bejn żewġ programmi. U il-ħamis mbagħad botta u risposta fejn ħajtratta il-futbol lokali, il-kampjonat BOV Premier. Ftit reklami u warajja jidħol Car Parnings bl-analiżi ta' Roma Ġenova f'xandira diretta. U tuħsib il-komplement tas sara tat tajba u bħal dejjem Forza McLaren.
Binkies by Pizza Madness tal-Pjetà issib pizzas bi kwalità maħduma bl-idejn u fil-forn mingħand chefs bi-snin twal esperjenza. Pizzas tradizzjonali bħal margherita, capricciosa u marinara, kif ukoll oħrajn innovattivi bħal mango pork, seafood u pizza tortellini. Dawn il-pizzets issibhom għal prezzijiet veru konvenjenti li jista' jilħaq kulħadd. Għalhekk jekk għandek il-ġuħ u aptit ta' pizza tajba, ġaqna li ntiqsa l-luqaf tal-Pjetà u morru nieħdu pizza tajba mingħand Binkies by Pizza Madness. Għal pizzets ta' kwalità, prezzijiet għal but ta' kulħadd. Wasal iż-żmien mistenni minn ħafna dilettanti tal-futbol, iż-żmien li naqdu l-album tal-Kampjonati Ewropej UEFA Euro 2024 se jkollna fil-Ġermanja fis-sajf li ġej. Game Breaker se jkollu disponibbli sew l-album kif ukoll il-pakketti tar-ritratti fil-ġranet li ġejjin. Għalhekk żuru l-istabbiliment tagħhom f'Birkirkara għal iżjed informazzjoni u ibdew waħsbu għal kollezzjoni ġdida, il-kollezzjoni ta' UEFA Euro 2024. Game Breaker, l-aqwa l-lob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Amici di Mix Zone, ħbib ta' zona sportiva, inselmilkom. It-tragward milħu għal dan l-istaġun, grazzi għat-tim kollu. La distinzjoni, jena demek nemmen. Iva, God bless, wasalna u għamilna 200 program. Well done lil kulħadd, prosit lil min jikteb l-artikli, l-direzzjoni. Min ixtan semmi ismijiet. Hemm min jagħti ħafna, hemm min jagħti ftit. Bis jindemek irraġunajt. Irraġunajt li biex magna taħdem sew anka li żar washer. Appart il-pistin anka li żar washer. U ma jistax ikun illum ma nirringrazzjax il-kulħadd li konna familja maquda, familja li flimkien bit-tajjeb u bil-ħażin minkejja li maħniex professjonisti, minkejja li ma nitħallsux, minkejja li l-sponsors tagħna huma laqqas sempliċement ikopru l-ispejjeż li nagħmlu, imma aħna sempliċement 4 dilettanti irnexxielna nagħmlu 200 programm. U onorateħe li llum flimkien mal-direttur u l-moħħ wara din ir-realtà x'din mhux ħolma wara din ir-realtà jagħtaw biex jien nagħti l-intervent tiegħi. Nixtieq nibda apparti l-awguri tiegħi l dawk kollha li taw semhom fil-venture billi niskuża ruħi u nitlob l-apoloġija l dawk kollha li stennew ir-reazzjoni tiegħi kontra il-Bayer Leverkusen. Fil-fatt, ħankun sinċir magħkom, ir-reazzjoni saret bidmu f'għajnejja biss li ġara minħabba li aħna mhux kollha noqogħdu fl-istess raħal u hekk is-soltu l-fajs jinbagħtu bil-WeTransfer, il-WeTransfer ma setax jaħdem u sfortunatament ir-reazzjoni tiegħi ma ħarġitx biss li nixbet nota fuq dakinhar. Nixtieq kienet jibsa, kienet xi ħaġa jibsa ħafna lija u seddeq minnkom fi 83 minuta meta speċjalment soffrejna l-autogol mill-bniedem li tagħna s-servi finali qabżu l-idmuħ, jintaddemmu l-laħam ukoll, imma dak kien id-destin biss. Nkunu sinċira li qed inqala mal-Bayer Leverkusen tim li dan ħa kampjonat tedesk bla telfa, lajna ma' tim aħjar milli kif tlifna l-final tas-sena l-oħra li tkun taf li inti aħjar jew etwar u tiġi misruq. Din huwa l-futbol ma serqu xejn Bayer Leverkusen billi għaddew, imma ġara ikkonkretizzaw dak li kienu ġabu fl-ewwel round meta kienu rebħulna ġewwa l-Olimpiko. Ir-riżultat ġie, imma sfortunatament ma ġiex kif tagħna. Kif qed taraw illum hawn iż-żgħir tiegħi il-Franċeskin li bħalissa s-soltu jkun qed jaħsiblu biex jorqod u allura ġie akkumpanjani għal dan il-programm. Mela, għaddu għall-logħba tal-weekend għaddiet. Logħba jiena lija il-logħb ta' Champions biex minn ħajidħol Champions League il-Roma sfortunatament, all right, mhumiex
qegħdin f'pożizzjoni li jagħmluha biss f'każ li ir-Roma jerbħu l-aħħar ġiex logħbiet jerbħu l-aħħar logħba, sorry, mhux l-aħħar ġiex logħbiet u jaqbżu lil-Lazio sew. U apparti minn hekk, f'każ li l-Atalanta jerbħu il-Koppa UEFA jew l-Europa League, li fl-opinjoni tiegħi mhux għax lajna aħna mal-Bayern imma kellek tara. L-Atalanta speċjalment u diġà wrew di sitwazzjoni meta tilfu mal-Juventus il-final tal-Koppa Italja mhumiex tim għalkemm huma tim tajjeb imma mhumiex tim li jilgħab il-finali. X'jiġifieri, din il-finali hija kull finali hija logħba, kull finali hija logħba mhux tal-li logħba ma hija logħba partikolari, pressure tajba. Għalkemm il-finali dejjem tkun 50 u 50%, il-finali dejjem hija l-finali. Ġifieri s-sena l-oħra kulħadd ħaseb li s-City meta telgħu l-Inter kulħadd ħaseb li ħajtihom xi tużżana. Kieku daħal tara Lukaku is-sena l-oħra l-istorja kienet tkun differenti. Imma jien xorta ngħid li il-Leverkusen ħajollu it-tazza finali, ġifieri għandhom tim tajjeb ħafna, mhux qed ngħid li l-Atalanta huma ħsiena u inferjuri, imma naħseb li dis-sena l-Leverkusen ħajkun it-tim li ħajniżżel ismu fid-deb l-istorja. Diġà beda billi għamilha warajt dal-bnied il-Leverkusen diġà għamluha billi kisbu rebħa kbira sewwa fil-kampjonat billi ħaduh bla telfa u apparti minn hekk sewwa naraw li il-kampjonat Ġermaniż rebħuh mod stratosferiku ġifieri. Issa, rigward il-logħba ta' nhar il-Ħadd. Skużawni qed nixarraf tix-xuftejja ma ta' żminijiet jien bħalissa nkun mifni u naħseb mhux waħdi l-imbirka ħejfifer, iġri għaddi da stemp għax bħalissa s-sajnus ikun miftuħ. Inkomplu fil-parentesi kalċistika. Mela, biex anke hemm m'għandhomx, kienet logħba fundamentali ir-Roma li rebħa, ir-rebħa ġiet minkejja li anke ir-Roma spiċċaw jilagħbu b'10 players, imma ir-Roma spinti mis-supporters. Wis probabbli l-aħħar logħba ta' Lukaku nixtieq nirringrazzjah tas-servizz li ta' għax għalkemm kienu jgħidu oħxan, għalkemm kienu jgħidu ħażin, nixtieq infakkar li Lukaku il-ħadd l-għadda skurja il-21 gowl tiegħu mat-tim ta' Roma l-istess numru ta' gows li kienu skurjaw kemm Montella kif ukoll Battistuta meta kienu mar-Roma. Ħatkun sfortunatament ukoll l-aħħar logħba tiegħu ġifieri ġewwa l-Olimpico. Apparti minn hekk għandna wkoll il-Paredes għall-aħħar logħba se jkun nieqes ukoll, ir-Roma rridu r-rebħa. Ir-rebħa ġiet. Ir-rebħa ġiet għalkemm kienet daqsxejn sfurzata ma f'xott fl-aħħar u il-punti. Il-punti ġewna, il-punti li tafawna għalkemm żgħir. Nafu nikkwalifikaw iċ-Champions League. Kwalifikazzjoni ħad tkun meritata kieku tiġri, imma ngħidilkom il-pura verità jien issa tajt ftit qalbi li dan jiġri. Biss, mela, kif tafu illum il-programm ħajkun daqsxejn minjatura, jien m'għandix inżid xejn aktar fuq il-logħba kienet logħba kombattiva. Sfortunatament li taf mhux se ġġib il-frott meħtieġ, imma it-tliet punti qegħdin hemm dak inħallu fidej li d-divina, għalkemm l-Inter kienu ħajċedu lill-kuġini tagħna tal-Lazio. Dumfries ħassar il-pjanijiet, jiġifieri l-importanti kien mela li aħna nibqgħu fuq il-Lazio. X'jiġri intom tafu jiena le. Biss dan il-kumment jien nixtieq nirringrazzja l kulħadd tal-li seguna. Nitlobkom tagħmlu użu b'assoltu minn affarijiet li jgħinna biex isiru dal-programm u nixtieqilkom il-tajjeb. Grazzi lil dawk kollha li anke jibatunna l-kummenti u li jsegwu, kif ukoll grazzi lil dawk kollha li
matul din is-sensiela provaw ifixklu ma kif rajtu. Illum għamilna il-200 programm. Ciao a tutti, belle brutti, notte e forza Roma. Auguri! Inselmilkom jiena Oliver Xikluna, illum l-aħħar ġurnata tal-Premier League qed nagħmel dan il-filmat biex inwassal l-analiżi tal-partita bej Brighton u it-tim ta' Manchester United. Kienet partita li kif bdiet kif rajt il-formazzjoni ħakkejt ftit rasi għal fatt li ma stajx nifhem kif Ten Hag tefa' lil McTominay bħala striker fil-waqt li ħalla lil Højlund u iva vera Rashford ma kienx qed jilgħab xi logħob dan is-season imma xorta ħallek fuq il-bankina. Però xorta ma stajx nifhem kif McTominay spiċċa bħala striker. Fil-fatt l-ewwel ħaf tal-partita it-tim tal-United kien fqajjar ħafna, kien batut, kien biftit idejat u t-tim ta' Brighton kellu ħafna iżjed ċansijiet. Fit-tieni ħaf mhux għax inqalbet ħafna il-partita imma it-tim tal-United kien se jaqla gowl u għal darba oħra Casemiro għala l-ballun bit-takkuna minn fuq il-linja kienet xi ħaġa spettakolari u dak kien ikun gowl ċert ġifieri. Kien hemm xi ċansijiet oħra wkoll għax fl-opinjoni tiegħi anke fl-ewwel ħaf it-tim ta' Brighton kien iżjed organizzat mit-tim tal-United, però mbagħad meta beda jgħaddi il-ħin jisu fil-partita it-tim ta' Brighton beda jgħajja. Fil-fatt saru xi sostituzzjonijiet minn naħa tal-United ukoll li kienu li għamlu effett fil-partita għalkemm l-ewwel gowl li sab l-ewwel ballun li sab ix-xibka ta' Dallo rajtu isu sar b'mod faċli imma kien gowl lill-ballun ovvjament ġie f'saqajh u kien jinsab f'pożizzjoni tajba biex jitfa' l-ballun fix-xibka. Meta ħareġ Højlund nemmen li biddel il-partita għax fil-fatt dan il-gowl ukoll ta' Dallo Højlund kien jgħid fil-ground diġà għalkemm ma skurjaxu imma biddel ħafna il-partita. U mbagħad ovvjament fl-aħħar naqra rajna wkoll il-gowl ta' Rasmus Højlund li kien fl-opinjoni tiegħi gowl sabiħ għal mod kif qabeż il-plejers vera kien hemm xi żbalji fid-difiża ta' Brighton imma Højlund poġġa l-ballun b'mod eleganti ġewwa x-xibka. Ma ġara xejn b'daqshekk billi rbaħna il-United spiċċajna fit-tmien post dan ifisser li għas-season li jmiss biex insibbu rwieħna f'tazza Ewropea ġifieri fil-UEFA Cup irridu nirbħu nhar is-sibt li ġej kontra l-Manchester City il-final tal-FA Cup. Se tkun
Logħba ovvjament diffiċli, is-City tim formidabbli, tim saħħtu kontra tim tal-United li kellu staġun kemm xejn diżappuntanti, kemm xejn diżastruż, però nemmen li fil-xhur u l-ġimgħat li ġejjin forsi dan it-tibdil li beda jsir diġà ġewwa l-istruttura tal-klabb forsi jibda ftit iħallu l-frott. Mhux ħanaraw mirakli, ċert li s-season li ġej se jkun diffiċli wkoll, però nemmen li jkun kemm xejn iżjed pożittiv minn dan li għadu kif spiċċa illum. Jiena minn hawnhekk insellmilkom, ħadd pjaċir ħafna inkun magħkom l-analiżi tal-partiti tal-Premier League u wkoll għamilt xi oħrajn. Nirringrazzja l-kollega tiegħi Brady Buġejja li wkoll kien miegħi f'dan l-istaġun u anki fejn ma stajtx nagħmel l-analiżi għamilhom ukoll tal-partiti tal-United u l-kollegi YouTubers kollha tal-Kamra Sportiva. Nirringrazzjahom minn qalbi, però l-ikbar grazzi tmur lilkom li ħadtu paċenzja tisimgħuna u nittama li ħadtu gost dak li kellna nwaslulkom. Jiena ħansellmilkom it-tislima tiegħi se tkun l-aħħar waħda u ħankun qed nieqaf milli nagħmel dawn il-filmati għal raġunijiet ovvjament personali iżda ħankompli insegwi x-xogħol tajjeb li tagħmel il-Kamra Sportiva. Insellmilkom u naddikom mal-kollega Karim għall-logħba għall-analiżi tal-logħba bejn Chelsea u Bournemouth. Tisliet. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Nsar minn kulħadd Chelsea 2 Bournemouth 1. U hekk l-istaġun jintem kien staġun vera speċjalment tas-supporters diffiċli ħafna, isna fuq roller coaster, daqqa fuq daqq isfel u daqqa fin-nofs. Però naħseb ngħid tkun realistiku tgħid il-verità għandna fuq il-futbol dejjem hekk għax l-affarijiet tgħidhom kif huma u tgħid il-verità li tkun tara fi ground. Tisejt dak il-ħaqniħ, dak kien Champions League, tgħidu li m'għandhom mhux Champions League ħaltu ġie għalija. Però naħseb bl-ammont ta' injuries players ġodda naħseb konna din naraw daqsxejn kbir. Alla volja 5 punti l-bogħod ġejna, ġifieri kien ma qajniex punti bla sens. Mhux noqgħod ngħid Aston Villa jew hekk. Sheffield jew Burnley. 4 punti u punt, ma ovvjament ma insomma. Allura it-top 4 jisek tneħħija u dak li missi Europa League. Hekk għandna Europa League, issa ovvjament jonqos l-FA Cup Final jekk is-City jirpu United Europa League żgur. Jekk jirpu l-FA Cup il-United Europa League u aħna Conference.
ma nafx Newcastle jew il-United jekk ġewx is-seba' post, ma nafx eżatt kif kienu kienu punt indaqs, però ma nafx minn goal difference minn kienu ħebbejthom, però whatever. L-importanti li l-United ma jħidux l-FA Cup. Bħala logħba kienet logħba direk li kienet logħba logħba tal-lig, kulħadd jisu jħammar l-holidays. Konna dejjem fl-ewwel ħaf, ġifieri, għamel goal tajjeb ħafna Caicedo, umma Sterling fit-tieni ħaf, imbagħad sfida goal deflection huma, ġifieri mhux noqgħod tant ngħid ġara fil-logħba x'kienet logħba. Però fl-aħħar kellhom iġibu draw l-Bournemouth, fit-tieni kienu ħelmina naħseb. Overall, fl-offuna vera tajjeb. Ma kien direk logħba li jisisma' l-aħħar logħba tal-lig jħammurru jħanħilsu hekk kienet rajda għalmenu. Però 5 wins in a row, hopefully il-momentum jibqa' għaddejja sena d-dieħla. Ġifieri fuq il-press mhux tant ħanet ħafna affarijiet għax bħala coach, hands down laħaq it-target kif qed, daħħalna fl-Ewropa. Irrelevanti kif tibda kif tkun u hekk, però kif jispiċċa jgħod. Saħħa mill-aħħar. F'kollox di kif tispiċċa. Minut li xarejn u tliet xhur li kont jilgħu bejt ngħidu. Però jiena kont ngħidu għax ma kienx jgħid fil-post li suppost konna, eżempju daħħal 5 logħbiet konna 6 post, 7 post. Fejn suppost it-timijiet, ġifieri għalhekk jiena mhux għax għandi kontri jew whatever. Ejwa, ħaqqu sena oħra jekk hawn xi forsi tisaqsi jisma' ħaqqu sena oħra, inti ilu jien. Però sena d-dieħla mbagħad kemm skużi, Issa rajt għandek pre-season, taf x'hemm bżonn u x'm'hemmx bżonn, ġifieri. Tikkonsidra kollox kieku ġeħed qabel ma beda l-istaġun għall-isma' ħatidilgħu li Cup Final, ħataslu semi-finals FA Cup u ħadeġu 6 post. Konna nollu bidejn ngħidlu kieku tajjeb. Ovvjament ġew kif ġara l-affarijiet, allura nagħmlu dejjem negattivi u ngħidu da, però ovvjament dawn minn ħejt biljun imma tippretendi, jekk inti taħseb għax faq biljun u ħadd ikkompeti għal-lig ma' coaches bħal Guardiola u Klopp li mhux għax tajbin biss by the way, però ma' coaches li l-hom 9 snin 8 snin mal-klabs tagħhom u inti taħseb għax xajt biljun. Issa insi għax xajna żgħar. Aslu xajt players lesti, trid tagħti ċans, inti biddil tim. Il-klabb inbidel minn fuq s'isfel. Kif hekk ċertu standards tiżżommhom pass 6 post, 5 post, 7 post, dik l-ilma 4 post. Hekk ejwa. Li bajdu il-verità inna nkunu hekk minn qabel Bowli, ovvjament Champions League konna nitlu. Ma ovvjament il-livell naqasna ta' players għax ġib tfal mhux proven. Ġifieri mhix realistika. Issa ovvjament il-lura sena d-dieħla l-livell irid jola, players iktar esperjenza, hemm bżonn jixtraw. Għandna players żgħir Brażiljan, Estavio William, għandu 17 tajjeb, però għadu żgħir għax xamadu il-medja ġamlet u liżu Neymar, però dar tibda minn proċess bħal kull player u proċess qar milli għandna dak 21-22 ta' 17, ġifieri probabbli da' għasisa jerma jaf għax 17 mok tagħmilha kollox. Imma insomma. Mill-bija livell staġun tajjeb il-verità għax kif tispiċċa, ġifieri kuntent overall l-affarijiet kif mexxin għax again 5 points mill-top 4, ġifieri tim mhix fid-direzzjoni nixtiequ. Issa d-dieħla jiena nemmen li għandna nkunu top 4 kif qed ngħid, u mbagħad minn season 25-26 hija rrid li mbagħad neħebdu ċerġu għalli kemm ovvjament tittimxi pass pass għax fil-futbol jinbidlu l-affarijiet kull sekonda ħseb wara f'sentejn. Dan istess lu xart għall-isma' ħames lo bidilu ħadetlu top 6, tiġu 6 post u tiġu 5 punti biss il-bot mit-top 4 ngħidlu inti tittaqqab jew għattu xi ħaġa fil-kafe, imma rajna l-folja kien dak 5 repet infejla pop u titla' fuq. Jiġifieri l-futbol hekk. Mill-bqija jiena m'għandix iktar ħafna xi ngħid. Mill-bqija l-irtejt ukoll li dan huwa l-aħħar video tiegħi fil-kamra sportiva. Nixtieq ngħidilkom grazzi kull min kien jarani u kull min segwini, apprezza ħafna. Mbagħad il-programm li jmiss ma' Mark Schembri fuq Juventus Bologna u Antonello Bela il-logħba bej Inter u Lazio. Mill-bqija m'għandix iktar xi ngħid, l-istaġun spiċċa. Grazzi ħafna, il-lejl tajjeb
u s-sajf it-tajba x'issa deħlina s-sajf. Nsemmilkom.